Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Lodwa Saiba, grazie tali ti segui Espresso. Bonjour. Dav welcome show as beef. Essena Saiba. Auguri. Lodwa tajba, eżiz telespettaturi tagħna, eżiz espressini u nilqgħukom għal espresso tal-lum. Min għallum intfajt naqra rilassanti hawnhekk Peter dejjem jagħmilli l-espresso li ikonna bżonn għal kull filgħodu biex nibdew ġurnata oħra flimkien aħna. Magħkom sal-ħin tal-11 f'xandira diretta mill-istudio tagħna fil-Marsa għalikom l-espressini illi tagħżlu illi fil-għodu waqt li tkunu qegħdin tagħmlu l-faċendi tagħkom, l-affarijiet tagħkom, tagħżlu espresso propju f'dawn il-ħinijiet. U minn qalbi kif nagħmel dejjem ngħidilkom grazzi talli fost ħafna stazzjonijiet, fost ħafna programmi tagħżlu għan tagħżlu Espresso. Illum nagħmlu ftit tal-ħin ieħor ser inkun qed niltaqa' ma' Alan Gatt, konsulent tax-xahar u l-qurrija, bħalma tafu Alan ikun magħna kull nhar ta' ħamis, u mbagħad aktar tard matul il-programm il-Vatikanista Frank Zammit ser ikun qed ikellimna dwar l-attivitajiet u l-impenni li jkollu l-Papa Franġisku fil-Vatikan f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Il-ġimgħa l-oħra ċelebrajna l-ħadd, ċelebrajna l-Miliet. Nhar il-ħadd l-ewwel tas-sena xi jkun qed jagħmel il-Papa Franġisku f'dawn il-jiem propju fil-Vatikan. Ser inkun qegħdin nitkellmu dwar dan flimkien mal-Vatikanista Frank Zammit. U aktar tard u mbagħad ser inkun qegħdin niltaqgħu ma' rappreżentanti tal-Malta Philharmonic Orchestra illi magħhom nitkellmu dwar l-impenn ta' l-orkestra propju f'dawn il-jiem ukoll. Illum ser ikonna ċans illi nilagħbu magħkom it-telespettaturi, allura sakemm nieħu naqra espresso jiena. Tajjeb ħammorru għall-ħsieb u mal-ewwel niftħu l-linji tagħna fuq 2 1 2 2 7 9 5 jew inkella 2 1 2 2 7 9 6. Ħammorru għall-ħsieb, naqra kafe għax jiksaħli Peter inkella tajjeb, tlaqna l-ħsieb. Dwa tajba. Grazzi li għażiet l-segwi espresso. Isma' ftit il-ħsieb tal-lum. Meta jiena laqbieb jinfetaħ ieħor. Imma ħafna drabi ndumus inħarsu lejn dak il-bieb magħluq imma nrawx dak li nfetaħ għalina. Żum ħsieb kuljum. Żur isma' ftit.com ġew żur il-paġna ta' Facebook isma' ftit. Grazzi il-paġna isma' ftit illi ta' kuljum iwasluna dawn il-ħsibijiet u ħafna jistaqsuna dwar dawn il-ħsibijiet illi aħna nwaslu ta' kuljum fil-programm tagħna b'mod pożittiv fil-bidu tal-programm. U allura ddeċidejna illi l-ġimgħa d-dieħla naħseb nhar it-tnejn ser nistiednu propju lil Clayton illi huwa l-moħħ wara dan il-proġett isma' ftit. Nhar it-tnejn aħna xorta waħda ser inkunu hawnhekk.
nżommulek kumpanija, dak huwa l-impenn tagħna ta' kuljum li nżommulek kumpanija kuljum it-tnejn sal-ġimgħa. Anke nhar it-tnejn propju hemm it-tnejn ta' Jannar alla voglia ħafna il-ħadd jiċċelebraw l-ewwel tas-sena aħna t-tnejn xorta nqumu biex niġu hawnhekk nagħmlu l-programm tagħna għalikom l-espressini. Tiġà diħlin ammont ta' kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, minn hawn ftit tal-ħin ieħor ikolli ċ-ċans li anke naqra l-kummenti li qegħdin tibatulna intom l-espressini tagħna għalhekk inħeġġitkom mal-ewwel biex titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, facebook.com/espressotv. Ġifier meta tmorru fuq is-search, iktbu Espresso TV u titlalkom il-paġna tagħna. U hemmhekk id-direzzjoni tiġa qed torini li fir-ritratt li tellajna dalgħodu bonġu espressini tagħna. Kif intom dalgħodu aħna lesti għal espresso ieħor. Min ser jagħmlilna like jew kumment dalgħodu u tiġa għandna l fuq minn 45 like f'dawn l-ewwel 6 minuti li għandna on air u għandna diversi kummenti. Naqrawhom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor ukoll. Però ser nitkellmu magħkom it-telespettaturi li għandna Peter. Min? Rose. L-għonet qabel nkellem il-Rose, nagħti bonġul Peter, bonġul il-Gerrit, bonġul il-Simon, bonġul il-Victor, fuq in-naħa ta' fuq għandna, jien ngħid in-naħa ta' fuq għax jiġu ximkillaw fuq, vera ta'. Ġifieri, għandna lil Lewis qed jiddiriġi l-programm, Gianluca u Redent fuq is-sound, illum trasmissjoni f'idej Roderico Portello tal-Ħamrun. Mela għandna lil Rose. Hello Rose. Lilek u l-kru kollu. Grazzi Rose, grazzi illi semmi anke l-kru għaliex bis-saħħa ta' dawn. Naslu fid-djar ta'. Jagħmlu x-xogħol kollu. Jagħmlu iktar minni. Jagħmlu iktar minni. Ġifieri, mela Rose, minn fejn inti? Birkirkara. Rose minn Birkirkara. Lokal kbir hemmhekk. Illum huwa l-ħamis, u x'hekk? Hemmhekk meta jkollkom il-monti hemmhekk? L-erba' u l-ġimgħa. L-erba' u Peter donnu espert għall-monti, għax qalli l-erba' u mal-ewwel wiġibni, qalli l-erba' u l-ġimgħa. L-erba' u l-ġimgħa. Se tagħmel illum Rose, mhux għandek pjanat hekk għall-ġurnata? L-lum jizi, għax jissek tarada, jissek tiprapara u kollox. Kif ser taddi? Kif ser taddi? ċinuwa? Ħwejjeċ, għamilti ħwejjeċ, issa nibda niprapara li kell bil-mod. Kif ser taddi lejlit l-ewwel tas-sena u l-ewwel tas-sena, Rose? Għantaw għantoħti. Tajjeb, tajjeb, tadduħ bħala familja. Tadduħ bħala familja. Tibqa' mqajma sa t-tokki ta' nofs il-lejl inti jew le? Iktar. Iktar, jiġifier ma t-tokki ta' nofs il-lejl tgħid is-sena t-tajba lil dawk ta' madwarek. Eh, nagħtu s-sena t-tajba x'inhi. Tajjeb, tajjeb. Mela Rose, ser norik naqra dan ir-ritratt jiena. Inna għaddej naqra biha din il-kompetizzjoni għax donnhom illi ma jistgħux jaqtawha għalissa. Il-ħjiel li tajna huwa. Qiegħed lejl-Asja u lejl. Eżatt, li mhux fl-Ewropa. Qiegħed mhux qiegħed lejn l-Asja, qiegħed fl-Asja. Flazja. Għandi feeling li ser taqtaħħa. Le, najdak il-verità, tista' nfittix. Imma ma fittixx. Ma nafx, ta'. Thailand għalulek, u? Iva, Thailand għalunna, mill-lider segwina b'mod regolari, inti Rose. Iva, kull-jum, kull-jum. Jiena meta għaluli li huwa Thailand, jiena. Għom, edha, mela, u rritti nfittix u għal-jiena. Għettilom li edha viċin ħafna. Indonezja għalu għaw? Indonezja. Ma nafx hekk qalu hux ta' Indonezja. India qalhom, India, India. Le, le, le ma qalu minnix l-Indonezja ta'. Mela, le, ma qalu jekk trid iżżomm Indonezja. Ma qalu minnix sa fejn naf jien. Mela ħalżhom l-Indonezja, x'qed tista' nfittex u għal jingħad. Indonezja. Le, l-Indonezja fil-fatt qiegħda il-bot. Mhux daqs kemm il-bot Malta, Imma l-bot minn dan ir-ritratt illi aħna din nitolbukom, ta'? Nirringrazzjak Rose, ħadd pjaċir li kellimtek. Festi tajba lilkom u l-familji tagħkom kollha. Tanti ħollilek lill-eżiż tiegħek. Lill-eżiż tiegħek u grazzi illi tagħżel espresso ta' napprezza ħafna. Qatt jinta fat-television. Grazzi, grazzi ħafna. Tista' tgħidha fil-għodu. Grazzi li segwina, napprezza. U għawguri kulħadd il-Malta. Tantiħor. Għawdex id-dinja kollha. Tantiħor, tantiħor. Infakkarkom, is-senjura dak kemm tgħid li ma jintefix is-setta televiżjoni tagħha, nfakkarkom illi wara nofsinhar qegħdin nagħmlu Teresa Holidays Bonanza. Daw kollha li forsi jew tilfu xi episodju ta' Teresa jew inkella għadhom ma segwux
it-tieni staġun ta' Tereża qed nirrepetu l-episodji kollha, ġifri għalikom li tinsabu bil-vaganzi bħalissa minn wara l-aħbarijiet tan-nofsija. Sal-erba' u kwart l-erba' għaxra ta' war nofsinhar għandkom xalata ta' episodji ta' Tereża. Il-Minanna? Mela, qabel nkellmu l-Manuela hawnhekk qegħdin naraw xandira diretta minn Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta fejn hemmhekk għaddejjin l-aħħar preparamenti biex propju nhar is-Sibt Malta tilqa mal-kumplament tad-dinja tilqa is-sena 2017. Kulħadd jaf iċ-ċelebrazzjonijiet li ser ikun hemm fil-Belt Kapitali ta' pajjiżna, għalhekk nappellalkom biex fil-waqt li niċċelebraw noqogħdu attenti, nieħdu pjaċin, jidher li se tkun naqra tal-kesħa mhux ħażin, dal-għodu raxxet naqra tax-xita għalmenu jiena ġej kienet ix-xita, jidher li t-temp ser ikun naqra kiesaħ, jiġifieri ħudu ħsieb li titgezzu. Il-Minanna. Manuela, bonġu Manuela. Hello, bonġu. Kif inti? Tajba ħafna, grazie, intom rajtu. Aħna ninsabu tajjeb, nirringrazzjaw il-bambini li omna, ninsabu hawnhekk, preparati biex nwassulkom din it-trasmissjoni sal-ħin tal-11. Manuela, minn fejn inti? Minn Rendi. Manuela, minn Rendi, segwina b'mod regolari, Manuela. Ejwa, l-bira ħtliftu, biss ma konċaw. Mela tlifta lill-Egnis, il-bira reġġit Egnis. Ejwa, tlifta. Issa qed insemmu għax reġġit Egnis. Fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, tista' m'għandix Facebook. M'għandix Facebook, jew forsi naf xi ħadd mill-familjari tiegħek. It-tifla iva. Mela jekk tkun trid taraj, dil isma' daħħalni naqra fuq Facebook ħa nara x'inhi tagħmel Agnes. Ta. Ma jkollix xans miskin għax ma tkunx hawn għax-xef. Xef, mela xi darba mista' tiġi ssajrinna, it-tifla. Isma' Manuela. Ejli. Taf tgħidli fejn huwa dan il-post illi qegħdin nuru. Jien naħseb iċ-Ġappun, ma nafx hemm ċerta. Fejn? Ġappun. Il-Ġappun. Le. Il-Ġappun ukoll jinsab il-bot. Minn fejn dal-post? Minn fejn dan il-post? Il-Marelli Santa. Semmolna Ċina. Ifimni, għalina aħna Ċina, Ġappun, dawn il-pajjiżi għalina. Għalina l-istess postijiet. Eżatt, għalina kważi jsou kollha l-istess postijiet. Imma jekk tidħol naqra fuq il-mappa, tinduna li il-Ġappun jinsab naqra l-bot minn dak minn dan ir-ritrat illi qegħdin nitolbu ma naqbel miegħek għalina l-Filippin, it-Tajwan, il-Ġappun, iċ-Ċina. Għalina. Ma nistgħu nixirek xi ħaġa. Si għajdli, għajdli. Meta tagħmlu t-telefonat, għax ma tagħmlux pajjiż u pajjiż? F'liema sens? Jiġri Rendi u Marsa Xlokk. Għax kellha min dak kien jagħmel, huwa kien ikollu ċans kulħadd. Fimtek. Li ser nagħmlu żgur huwa li ser nibdew kompetizzjoni anke bl-SMS. Għax ma li biex taqba, tif kemm inhi waqbad magħkom sena. Vera, vera, għandek raġun. Manuela. Jaqbdu l-istess nies. Manuela, ħal wafqek sekonda hawnhekk qed innoru kif tista' tara on demand ta' Agnes ta'. Ħa nidħlu lura fl-istudio. Ħa nieħdu s-suġġeriment tiegħek ta' jiena napprezza ħafna. Thank you, sena tajba. Aħna għalhekk nagħmlu l-programm, ġifri biex għalikom is-segwaċi. Okay. Grazie Manuela, sena tajba, sena tajba li ilak ukoll. Mela ħbib, saru 49 minuta, ġifri l-10, neqsin 17 il-minuta, t-nikkalkula tajjeb jena. Ħammorru għal l-ewwel messaġġ promozzjonali fil-programm tal-lum. Nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu dan il-programm. Min isegwini regolari tafu li ngħidha ħafna drabi din il-frażi, però hija frażi importanti ħafna. Ser imbur niltaqa' ma' Rita tal-Konimex, nixtieq nirringrazzja lil Rita u l-istaff tal-Konimex li jemnu fil-programm tagħna Espresso. Is-sena d-dieħna ser ikun aktar kumpaniji ġodda li ser jinaqdu magħna u allura napprezzaw il dawn il-kumpaniji jażlu Espresso, jażlu għan biex iwasslu l-offerti tagħhom lilkom is-segwaċi tagħna. Niltaqa' ma' Rita tal-Konimex. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja din taraw lil Rita. Kif inti Rita? Mhux ħażin, inti alright? Jien alright, aħjar nibdew għaliex għandna ħafna u ħafna. Ħa nibdew minn naqra minn quddiem illum. Tajjeb hawnhekk għandna ħafna affarijiet ta' kif wieħed jista' jnaddaf
l-art. Tini naqra il-prezzijiet tagħhom, dal li għadin naraw preżent bħalissa. 12 euros? 12 euros. Għax aħna nħobbu nillustraw l-art u jinġbru il-fluff, anke speċjalment jekk għandna l-annimali huwa dejja li ħafna. Mbagħad għandna jgħid. Dak tiktar naqra iktar sofistikat għall-prezz ta' 15 euros. Mela, dan. Naqra ikbar ukoll. Naqra ikbar kif qegħdin taraw, eħe? Divri dan jiġi 15 euros. Iva, issa ħammorru għal dan li huwa 20 euros. Issa da x'jagħmel għandu liver hawnhekk. Dan fih dan speċi ta' fliskun jiena qlajtu. Mela għandek dan il-fliskun ħanuru hawn. Tajjeb, eħe. Mela dak timleħ bil-ilmaw id-detergent. Iddaħlu hawn. Iddaħlu hemmhekk postu. Inti tafas minn hawnhekk u jisprejjalek. Waqt li tkun qed tagħmel il-movement. Jisprejjalek u jillustralek l-art fl-istess. Tajjeb, u l-prezz tiegħu dan? Dak huwa 20 euros. 20 euros. U mbagħad għandek dak il-viola ħdeħ. Issa dan. Dan novità ġdida. Dan jinbih 15 euros wieħed, però tnejn jinbijgħu il-prezz ta' 25 euros. Kif intom ta' differanka u l-flus. Mela inti hekk hija tmob. Se daħlu fil-barmil ħataħsel l-art. U biex nasruh kull ma nagħmlu. Nasru hekk. Erġa' minili, erġa' minili, ma najdi. Ara, qed nissikkiż. Qed tasa. Nerġa' nirreleasja hekk u jerġa' jiġi mhu u nerġa' jiena naħsel l-art. Biex naqsar dejjem nagħmel hekk. U dejjem nibdewwa. Kemm huwa dak? Dan wieħed 15 euros. U tnejn. U tnejn 25 euros. Jiena pereżempju naf jekk hemm xi ġirien qegħdin jaraw xi familjari. Tgħid tara ħanixri wieħed. Jien pereżempju waħti pereżempju. Importanti għandu dan huwa microfiber. Ara fil-fatt tinduna kemm hu soft. Wieħed materjal apposta biex ixxotta tajjeb ħafna wkoll. U kif qegħdin taraw trid barmil normali m'għandek bżonn tlebda tip ta' barmil speċjali. U inti dejjem taħsel. Il-prezz erġa fakkarna? Mela, wieħed 15 euros u tnejn 25 euros. Jekk tordaw tnejn, nistgħu nagħmlulkom delivery. Qasart il-mopp inti. Anke biex terfgħu tista' terfgħu hekk ukoll. Jistgħu iċemplu n-numru li qegħdin jaraw fuq l-iskrin tajjeb Rita. Jo, ovvjament jiġu Konimex triq il-Pitkali ħattart. Issa hawnhekk għandna ħafna aċċessorji u varjetà ta' fuħħar għall-ċina. Dejjem ġibna l-fuħħar u issa raġgħalna konsenja verament tajba. Daw dejjem jitolbuhom dar-reċipjenti tal-fuħħar. Mela, daqsijiet differenti. Iva. Pereżempju dan kull huwa 5 euro biss. Iż-żgħir. U mbagħad għandna l-ikbar jiġi għal 7 euro. U mbagħad tibqa' tkabbar. Eħe, issa jiġi għal 10 euro. Tajjeb. U mbagħad terġa' tkabbar 12 euro biss. Dejjem qegħdin ngħidu it-tondi. Fuħħar. Ma jwaħħalx tajb għall-microwave, tajb għall-convection oven, tajb għall-forn. Jiġifieri m'għandekx problema f'liema mod tissajjar fih dak il-reċipjent. U mbagħad għandna l-kwadri. Dik aħel waħda. Iż-żgħir jibda minn 4 euro. Anke jekk tagħmel it-torti tagħmel porzjonijiet tal-jum tajba wkoll. U mbagħad itkabbar naqra għandek 7 euro tajjeb u l-kbir jiet għal 12 euro. Tajb iġi vrissaw tażlu bejn it-tondi u l-kwadri. Dejjem, ftakru li għedin nawmlu l-messaġġ promozzjonali tal-Konimex li nsabu triq il-Pitkali ħattart. Ma jwaħlux tajbin qed ngħidilkom tistgħu tużawhom fiex tixtiequ fil-form fil-convection oven fil-microwave. Ma jkunx xi anzjani qegħdin jaraw, jistgħu jċemplu ġifieri. Iva jistgħu jċemplu. Tajjeb, proset, in-numru li qegħdin taraw fuq l-iskrin. Daw, għax aħħar darba ma kellix ċans nispjega fuqhom. Ara kemm huma ħelwin, ornament tal-miliet, l-istess ħin tista' teħ bħala rigal. Miegħu jien ftaħt wieħed għax kull wieħed għandek gadget miegħu di pereżempju hija kalamita u hija open air ukoll. Kalamita tara. U fliexkun bil-frott ġewwa fiha għall-prezz ta' 10 euros biss. Ħelwien ħafna. Lek tkun missjonan xi ħaġa. Ejja, xi ħaġa mhix tas-soltu. Sabiħ, proset. Issa mbagħad għandek aktar affarijiet hawnhekk dawk x'inhom Marie. Mela, vacuum bags dawn iġu bżonn non żgur anke nistaġunal ieħor biex nippakkjaw l-affarijiet. Proset. Kemm qegħdin daw? 5 euros? 5 euros. U għandek is indifferenti, fil-fatt il-kulur dejjem jindika wkoll il-qies għandek il-qies ta' kull borża kemm tkun kbira. Dak forsi li jinna fir tkun ibidel naqra l-gwaddarobbi u għal kull kemm tiġbed. L-LED emergency. Ejja, ħanejdek kemm importanti, speċjalment anke jkun il-maltemp imma rinna d-dawl, għandna din l-LEDs turi ħafna u ma taħlix ovvjament. U tagħmilha fejtrit anke għandek garax m'għandekx dawl. Tista' tużaw ukoll. Vera, kemm hija dan? Bħala prezz, jiġifieri prezzijiet tajbin ħafna, dejjem tistgħu tmorru għand il-Konimex 25 euro. 25 euro. Ideali, pereżempju, fil-garax m'għandix dawl ara. Eħe, toħu dak, tiċċarġaħu tieħdu miegħek. Tajjeb, inkun se naħsel il-karozza, pereżempju. Dir rigal sabeħ ħafna.
25 euros. Eħe, di l-aroma lamp, tista titfa' l-għandka dawk il-irwejjaħ biex inti jiftħu lek imnifsejk u jagħmlu lek l-arja sabiħa fid-dar. Vera, rigal. Huwa ornament sabiħ u l-prezz verament tajjeb. U l-aħħar hawnhekk għandna lamp stand sabiħa ħafna hawnhekk biex tistgħu tarmawha fjanka f'xi kuritur. Din il-lampa li hija verament sabiħa wkoll. Ovvjament dik tintrama u tiġi kbira x'intom qed iddaraw waġġa kaxxa żgħira. Grazzi Rita, qed li ġejt hawnhekk wassalt dawn il-prodotti lit-telespettaturi tagħna jiena kif ngħid dejjem f'dan il-ftit ħin ma nistgħux nuru x'għandu l-kon hemmhekk, morru hemmhekk, għandhom ħanut mimli. Mimli tajjeb ħassibu staff li jgħinukom jgħidulhom li rajtu dan ir-riklam waqt espresso, anke qegħdin taraw dan ir-riklam fuq Facebook. Dejjem ftakru Rita u kon hemmhekk. Nitħlu lura f'xandira diretta, grazzi li qegħdin issegwu Espresso, hemmhekk nirringrazzja lil Rita u lil Conimex illi wkoll jgħinuna biex inwaslu dan il-programm. Kif qed tilkom qabel morna għal dak il-messaġġ promozzjonali bħal ma tafu kull nhar ta' ħamis f'dawn il-ħinijiet nilqa' miegħi lill-konsulent tax-xahar u l-qurrija Alan Gadd. Bonġu Alan. Bonġu. Kif aħna? Il-ġimgħa, l-aħħar ġimgħa tas-sena Alan. Ġifier illum l-aħħar darba li ser insellimlek fl-2016 sieħbi. Ġifier is-sena d-dieħla għandi sena biex narak issa. Is-sena d-dieħla narak issa, qasli ġilgħu is-sena. Laqna nibdew, jekk hemm xi telespettaturi li jkunu jixtiequ jitkellmu magħna tajjeb, jekk għandkom xi mistoqsija xi diffikultà dwar ix-xahar, dwar il-qurrija, dwar insomma dak kollu li jitkellem fuq u Alan, tistgħu titkellmu b'mod dirett magħna fuq 212-279-15 jew kella 6 Alan. Wejn, kull min jaħsel xahar darba fil-ġimgħa, ħajjaħsel xahar dis-sena ma tis-sena d-dieħla. Però, meta tismagħha titħaq. Però darba fil-ġimgħa seba' tiegħim ukoll huma daqsxejn waħda antipatiċi fejn jidħol il-kura tax-xahar. U ħafna nies nafu li minħabba ħafna okkażjonijiet li bħalissa jkunu għaddejjem minnhom. U anka fin-normalità, għaliex isibuhom komdi, jekk ispejna fi żmien il-miniet kont ksilta darba fil-ġimgħa, għaliex kont qed immur nista' tieħ ħanti l-hairdresser tibqa' li ġimgħa u sibni tajjeb ta' xkull fejn ikolli xagħri tkun lesta. Hija tajjeb illi xagħrek tkun lesta, però inti adattat għal dik it-tipa, adattat għal dik it-tip ta' sistema, inti tista' taffordjanti illi taħsel xagħrek darba fil-ġimgħa. U din proprju hija l-mistoqsija li jiena nagħmel. Għaliex mhux kulħadd jista' jaħsel xahar darba fil-ġimgħa, jekk inti m'għandek l-ebda kull darbtej tliet darbiet. Għall-mara jew skont xi tkun fuq mara qed nitkellmu. Anke fuq raġel kuljum. Ejja qed nitkellmu fuq mara. Għal ma raġel suppost jaħsel xahru kuljum. Issa min m'għandu l-ebda kondizzjoni, min m'għandu l-ebda problema, jilek isma' jmur naħsilix kuljum ta' jien naħsilha darbtej. Tlet darbit fil-ġimgħa, erba' darbit fil-ġimgħa. Mara tlet darbit fil-ġimgħa. Mara tlet darbit fil-ġimgħa skont il-kondizzjoni, eżempju jekk għandha xahra żejtnija, hija żgur importanti. Jisek darbiva u darba lek jiġifieri. Li taħsel xahrek tlet darbit fil-ġimgħa. Jekk inti għandek il-qoxra f'xahrek ukoll, il-dendraf tagħmilek il-flakes ukoll huwa importanti. Illi taħsel xahrek darbtej tlet darbit fil-ġimgħa. Għandna kemm ftit qabel ma tħallna l-dirok na konna naraw ir-rapport tat-temp. Undu ngħidna llum ħadkun ġurnata kiesħa u anke jista' jkun li jkollna xi ftit silġ. Mela t-temperatura ħa tinżel, il-ġisem mhux imdorri u ħajkollok ċaqliqa nistgħu ngħidu intensiva. Anke fejn tidħol il-kwestjoni tal-qurrija. Ma rridux ninsew li l-qurrija ħafna drabi tilqa' l-elementi kollha tal-temp. Fis-sajf ħajtella temperatura għolja, allura l-qurrija ħa tinsab fi klima vera sħuna. U fix-xitwa bħal manna aħna ħa tilqa' ħafna umdità. Jiena qas ngħid kesħa wejn. Malta ngħid ħafna umdità. Infatti bra hekk kont titkellem mal-mara, titla l-kesħa enormi. Tema t-temperatura għal x'ħin konna din nitkellem kont 16-il grad. Sewa. Jifier mhux li tgħid pereżempju jinna f'temperatura baxxa enormi, ma l-umdità ta' pajjiżna. Hija kbira. Hija. U jekk wieħed jinduna ġewwa tkun kesħa iktar minn barra. Vera. Ġewwa tkun kesħa iktar minn barra. Allura wieħed irid joqgħod attent għal dawn il-manufri. Irid joqgħod attent li jekk fi żmien il-festi kien għaddej għamel 15 tliet ġimgħat jaħsel xahru darba fil-ġimgħa, l-bloder kien iżommlu però għandu xi daqsxejn xura, eċetera. Ma jfissirx li għax ma ġġalu xejn f'dawk it-tliet ġimgħat mo ħajġrilu xejn għal dejjem. Iġifieri wieħed irid joqgħod attent, ma tistax tgħid isma' jiena
في زمن الفستي كنت نحسن شهر دربة في الجيمة البلود راكي هاتت الزوملي او ايان باتي بفتت زيتا ما ما كان ليش ايتا ما كان ليش بروبليما ازغور علش انتي كون جاي من باكراوند اللي تحسن شهرك شتلة دربة تربة دربة في الجيمة قاتلة جيمة تالفستي وقايت فوق دربة بيش زميت الستيل تياك وسمك ما ينبورتاش pero issa tabbużax u tibqa' b'darba fil-ġimgħa għaliex fi żmien il-festi ma ġralek xejn. Għaliex dak li jiġri fit-tliet ġimgħat mhuwiex huwa biżejjed għar-riżultat. Ir-riżultat tiegħek ħajkun oppost differenti. U propri wieħed irid joqgħod attent. Irid joqgħod attent bliem għax xampu jaħsel xahru dik dejjem, irid joqgħod attent, eżempju jekk bħal issa jaħsel darba fil-ġimgħa, huwa tajjeb li jagħmel deep cleansing shampoo. Huwa tajjeb li jagħmel deep cleansing shampoo. Iġri xi ħaġa ħanajdu hekk importantissima. Mela, 212-7915, jow 6, 212, 27, 21, 5, jow nkella 6, ħana raw mamma ħanitkellmu, bonġun, selmulek. Hello? Hello? Tista' nitkellem ma'na, ta'? Għajdinna? Biex nkellem fit il-lalam, please. Għet jisimek, ta' għajdinna. Ħana jgħlek, għanna t-tapal, ċarru f-titwila, u ġewna binnet mill-skola. Issa minni l-om xaħġa ġarasu, xtan jgħaman k-spizjar. Tajje. Insomma, u neħejni jiem kollha ndaf. Issa qabel jerġgħu jibdew l-iskola. Hemm xi ħaġa li to prevention. Ara, jiena nemmen sinjura, l-ikbar. Ħa ngħidlek, nista' nisemek għax hekk ma nisemek. Ma jinna l-volum tat-televixin. Iva, isma' minn fuq televizzjoni. Okej, thank you u proset tal-programm. Grazzi u awguri hi, awguri lilek u l-ażiż tiegħek tal sena ġdida u sena mimlija saħħa. Mela. Wejn, din hija sitwazzjoni antipatika li unfortunately jiltaqtu minnha ħafna nies. Iva, iva, hija s-sena kollha. Din hija xi ħaġa li f'dawn iż-żminijiet wejn għandek nies illi huwa barranin u forsi jgħixu Malta u forsi marru jaraw il-familjari tagħhom jew anke Maltin illi marru għall-holiday jista' jkun ippikjawha minn x'imkien posta divertiment huwa ħafna postijiet fejn wieħed jista' jippikja. Nafu li ħafna nies anke jmorru għal ċertu attivitajiet u jixxerjaw anke ċertu briret. Illi hija xi ħaġa easy. Mhux biret biss għandek eżempju naf ftit tal-ġranet ilu jiena kont qed nara kont hija ġo post u kien qed issir logħba partikulari u f'din il-logħba partikulari intlibsu tipa ta' kowtijiet tal-fer biex props biex ta' farsi qegħdin jagħmlu tip ta' rexta ngħidu hekk. U wkoll jista' jkun għaliex il-fer huwa xi ħaġa li jżomm iġu fiha dan it-tip ta' nsett. Jiġifieri jimxi minn fuq ras għal ras, jidħol ġol fer, jarġa' jimxilek fuq xi ħadd ieħor. Jiġi din hija xi ħaġa, sitwazzjoni li tiġi minn kulħadd. L-istaqsiet is-sinjura hija xi prefej xi wieħed jista' jagħmel. Anke ħabba biex jidħlu lura hawn l-iskola. Prevenzjonijiet jekk inti għandek ix-xar twil l-aħjar ħaġa huwa li tiġġelja, iżomm xar bilġel, iżomm dik il-ballerina net. Il-ballerina ban, illi it-tfal ħabija ħajkunu jidhru iktar smart u iktar politi, u fl-istess ħin inti għamil tinnet, taħt innet forsi għamil xi tajt, ħalli inti tkun protetta kemm jista' jkun. Però jiena l-iktar trattament li inti tista' tagħmel b'saħħtu lill-uliedek huwa li tiċċekkjahom kuljum. Għaliex ti kieku kulħadd jiċċekkja l-uliedu kuljum wara l-widnejn u isfel, kieku żgur illi ma tinfiret l-ebda infestazzjoni. Għaliex tinduna biha s-sitwazzjoni mal-ewwel. Nafu li kultant li bnidem jgħalina, nafu li bnidem kultant ikun għalienat. Jiġri tajjeb li meta tfal jiġu mill-iskola, jiġu minn postijiet fejn kien hemm jinnaf kuntatt ma' nies oħra. Minn ħin għal ħin titċekkja tfal. Titċekkja wara l-widnejn u titċekkja n-naħa ta' isfel tar-ras, qed nitkellem fuq il-hairline ta' wara. Hemmhekk huwa l-iktar post li huwa sensittiv u l-iktar post li nsibu din it-tip ta' problema. Jekk wieħed jiċċekkja tfal kuljum jevita milli qed jagħmel ħafna kimiki, jevita milli qed jagħmel ħafna trattamenti, jevita mill-tfal ipoġġilhom ċertu kimiki ġo rashom għaliex ħafna drabi. X'tagħmel jiġifieri once li jinnaf iċċekkejt wara l-widnejn, iċċekkejt mal-hairline u sibt. X'tagħmel? U sibt. Wara l-ispiżjar, wara konsulent x'tagħmel. Kważi. Aqqas hemm bżonn tmur għand l-ispiżjar, waqqas hemm bżonn tmur imkien. Li tagħmel huwa tieħu section jisek qed tagħmel żeba jew jisek qed tagħmel highlights fix-xar, kulħadd jaf x'irid jagħmel. Jieħu dak is-section sirqa minn wara u fejn jara in-nitz dak il-frak qabjat li x'inti tagħmilu hekk ma jimxix dak huma l-bajt, ittixbet u tneħħi b'subajk waħda waħda. Daw bil-kimiki li nixtru minn l-ispiżjar minn konsulenti minn pharmacies, drug shops, eċetera, xorta minn tissekkjur li ħad tneħħihom kollha. Fuq il-prodott ikollok miktub li joqtol il-bajt u joqtol anke l-lajs. Però qatt minn tissekkjur li ħajoqtolok il-bajt kollu. U din hija bħal kull ħaġa oħra.
jekk inti xtrajt spray illi jaqtol id-dubbin fuqu ħajkollok miktub illi dan jaqtol id-dubbin. Però jekk tisprenja ma jfissirx li qtilt id-dubbin kollu fid-dar. Ġieli tisprenja fejn tagħmel kemm sprenjajt raġgħu tnejn oħra jew dawn ifed jitlu. Iġviex għax fin-normalità l-istess dawn. Allura l-aħjar sistema biex dawn inti telemilagħhom għal kollox huwa li tieħu sections irqaq biċċiet żgħar minn wara. Naqra paċenzja. Naqra paċenzja. Paċenzja jgħid ikollok paċenzja daqsxej mhux ħażin. Però dik hija l-aħjar teknika biex inti tefita wkoll li tagħmel kimika fuq xa tfal. Jiena dejjem nappella li jekk jista' jkun ma jsirux kimiki għal xejn fuq ras it-tfal. Għajli mhux għal xejn għax hemm min-nies. Hemmhekk nistgħu nifitawhom aħjar. Ok. Kon qegħdin nitkellmu fuq it-temp l-umdità u insomma l-affarijiet kollha li ġib magħha il-kesħa u x-xitwa. Di l-mentalità li jekk taħsel xahar jekk ma toħroġ. Għax id-diet li normalment taħsel xahar jekk tlet darbit fil-ġimgħa. Ma toħroġ ma jfissirx li toħroġ il-ġimgħa ta' Alla, ma jfissirx toħroġ. Le, ma l-aħjar pereżempju naf taħsel xahar jekk tidħol torqod, pereżempju taħsel xahar jekk tibqa' ġewwa, jifri jew taħsel xahrek ilbis u tlaqt il-barra. Aħjar ħaġa huwa taħsel xahrek sewa tagħti ftit ħin ċans ħalli inti tibret mbagħad tista' tkompli bil-ħajja normali ta' kuljum. Jekk inti mara u għandek xahar twila, naħseb illi huwa tajjeb illi taħsel xahrek u tnixxifa. Kull ġejja għalija dik. Li taħsel xahrek u eżatt wara ġifri inti tajtu daqqa ta' xogħamam kif ngħidu bil-Malti, u mbagħad mort mal-ewwel xelt il-blor tibda s-saħħan qed tagħmel ħsara fuq. Le, m'inti x'qed tagħmel ħsara l-blor tiżomma medja mhux dak il-nirien. Ħanajtu hekk forsi. Għax il-qurrija r-ras ma tkunx tajta kedda fil-li taħt il-maħiesa forsi mbagħad. Ma taħsil xarek bil-maħiesa. Taħt il-maħiesa. L-inku oġġett, l-inku għanċi suġġett li inti suppost taħsel xarek bil-maħiesa ħtiedu għan telefonata. U għam tanti għandek xar zejtnija. Emmek taħsil fitel, fitel li l-kiesa ħli ta' s-sapportiħ. Dimet li mandik xarek zejtnija taħsil xarek. Dimet ma tkunx ta' tikedda li r-ras wara li jinn naftaħt li l-mobda. L-importanti huwa li tibqa fl-istess ambjent ta' klima. Li jekk inti ħsil xarek fil-kamra tal-banju hemm ċertu temperatura ta' sħana, tibqa hemmhekk nixxift bil-mod u ħriġt bil-mod minn dik kif taħt il-bib. Forsi tal-bathroom u tibda tidher il-klima bil-mod, mhux minn ġaskun għal ġol-kiesa. Nieħdu l-aħħar. Tista' tieħor jaħat ġorasek. Nieħdu l-aħħar telefonata għal dal-għodu flimkien Malan, bonġu nsellmulek. Lili? Iva, tista' tkellem magħna ta'? Ngħidlek, lill-Alan kif. Iva, qed tisimgħek. Huwa għawdex jiġi. Skużani? Jiġi għandi spiżerija jew x'imkien. Ejo. Mela, mela, żomm naqra l-linja, sinjura ta'. Ma xija mistoqsija minħabba anke l-etika tax-xandi. Żomm il-linja ħaj joħdulek in-numru tat-telefon milli jidher inti għawċija u x'hekk. Għawċija, ha. U jiena nuża l-prodotti tiegħu. Alright, mela, żomm naqra l-linja. Żomm naqra l-linja, joħdulek in-numru tat-telefon, ħalli mbagħad nadduh lil-Lalan u jispjegalek naqra tagħha. Ħalli. Kif għandi l-prodotti tiegħi jien. Minix qiegħed fuq il-fejda żgur dal-għodu. Arak, si. Alan saħadek fuq il-fiskol ma insomma. Biex tikollok. Nafu li se tirreferi. Anke minħabba etika sinjura ħaj joħdulek in-numru tat-telefon tagħu u Alan jew xatt mill-istaff tiegħek insomma jkellem. Ħadd iġbed attenzjoni fuq il-prodotti wejn. Di tal-prodotti tiegħek qed narawha dal-aħħar illi għandek hairdresser li jagħmel forsi vinta prodott għaw, vinta li kollu prodott tiegħu. Jew għandek xi ħadd li vvinta li jkollu prodotti tiegħu u jmur jagħmel prodotti tiegħu. Jista' jagħmilha kulħadd, tista' tagħmilhom inti, tista' toħroġ ċampu kondiċner semmihom espresso, jiġifieri mhijiex problema, però trid tara l-materjal. Għaliex biex xi ħadd ikollu prodotti tiegħu irid ikun xjentist. Dak fejra jkollu prodotti tiegħu. Għaliex li inti tista' jkollok karozza tiegħek u semmiha wejn imma ma jfissirx li inti mekkanik. Inti tkun qatt fuq dak li bnielek ħadd ieħor. U ħafna drabi ma tkunx taf ħadd ieħor xi bnielek. Jiena ngħid li dejjem nippruvaw insibu prodotti fejn huma prodotti li jkunu għaddew minn taħt tim ta' xjenzati, mhux minn taħt xjentist wieħed, ħalli iktar ikunu intensivi. Tajjeb, ovvjament hemm kif qed minħabba etika sa tkellima aktar tard. Kumment konklusivi għalan u xek għax irdu nikkonkludu qed jagħmel is-sinjal. Kumment konklusiv huwa li wieħed huwa ħafna importanti illi f'daw iż-żminijiet l-ewwel ħaġa dik il-ħaġa li attenti li wieħed jieħu rieħa ġo rasu irid joqgħod attent għax tajjeb ngħidu li inti tista' tieħu rieħa ġo rasek u x'inhu l-effett u x'inhu r-riżultat ta' dan kif tinduna li għandek rieħa ġo rasek, tinduna li anke tibda tiġbor xarek u tweġġa'.
تبس الشعر تقلب الشعر من نهار لاخرى وتوجع تدخل سجه جوا الراس داك هو ريخ في الراس ريخ في الراس ازات اجي في الويه بدات تعمل شعرك بريزنت وتوجع تقلب له الفرق وتوجع داك هو ريخ في الراس داك هو ريحة في الراس برو ويه هو انشف بتمبراتورة دايما ميديا دايما كيف احنا نايدو فورسي الشعر يكيني عشطة مي الشعر زيتنية تستاو كل تابليكا شي سيروم برو يكيني عشعر زيتنية لا لا يكيني عشعر زيتنية لا ما تابليكا سيروم او يهت يستا يك يستا يكون حنا يدو يك يبقى يبروفا او يهو الرزولتا داك لي هو لحيار عليك برو امبورتانتي اللي يك انتي عندك شعر زيتنية تغسل دربتين ثلاث دربت في الجمعة يك انتي عندك القشرة الاستاس تتغسل باش تنظف لزوم القرية نظيفة بيني حفنا بونت امبورتانتي ووصل الجمعة دي هنبدأو سنة جديدة كالبن بنريت ونبدأو نتكلمون كنا اتراتامنتي تاوي هاتش يكون عامل وشجارة وانجلاش Grazzi Alan, grazzi il-konsulent tax-xahar u l-qurrija li jkun magħna kull narta ħamis minn qalb inawgura lilek, l-istaff tiegħek, l-iżżiż tiegħek, is-sena t-tajba. Jalla jkollok sena ta' suċċess aħjar mill-2016. Grazzi ħafna Alan, sa dan it-tant għandna ħafna kummenti li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, hemmhekk huma xhieda ta' dawn il-kummenti illi proprju deħlin bħalissa. Mariża Aġuż għaltilna bonġu Wayne, proset tal-programm. Dorian Camilleri għaltilna bonġu Wayne u l-kru u l-ġurnata tajba lil kulħadd. Jacqueline De Bono għaltilna bonġu Wayne u t-tim kollu kas ħafina allum tal-ħaġeb. Iġri jiġi dak is-sajf li kienet titkellem propju Alan il-kesħa llum. Dorothy Grek bonġu Wayne u l-familja tiegħek u lil tal-wan kollha u proset tal-programm u grazzi wkoll lilkom nixtieqilkom il-kumplament nixtieqilkom il-kumplament. Sta grazzi ħafna Dorothy. U għamnet inna xibbosu kol emmek. Jess Lark Butler, bonġu wej. Għan idraw il-sadi ta' wej. Bonġu wej. Vera Bartu ksiħ illum. Għax egni sektajt li wej. Bonġu wej. Mary Karabod, bonġu wejn il-ġurnata t-tajba. Carmen Abdilla, bonġu wejn il-ġurnata t-tajba li la kull-kullħat. Sa kemet naqra l-kommenti. Minnaħ ta' direzzjoni ser niftħu anka il-linjetana ta' jiefu 2127. 915 jon kalla 2127916 et jiejdu li biex namel dall-appell min tiġa ċempel rebaħ maħna jekk joġobkom għatu ċans li l-ħattijħor anke jekk ċempiltu l-lum stess jo ċempiltu l-biraħ jon kalla fxie moħra please jikun għaw ħafna telespettaturi anka xieda ta' dik telespettatriċ li kelmitna aktar qabel għaltinna ila sena biex taqbat maħna jekk joġobkom napprezza li s-seguna Napprezza ħafna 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 illi tkunu tixtiequ titkellmu magħna għandi telespettatur li jgħidu li wejn jiena ċempilt mhux għal kompressjoni ma biex nitkellem miegħek. Napprezza ħafna. Però jekk nistgħu nagħtu ċans lil ħadd ieħor, napprezza. Grazzi. Mela għandna telefonata Peter 2127915 jew inkella 2127916 fil-kompetizzjoni tal-ħelu aħna naħdulkom in-numru tat-telefon. Taf x'nagħmlu llum għadha nrebħuha ta'. Għada nrebħuha, ħalli jgħawdu għom għal-weekend u għall-ewwel tas-sena. Rifri llum nieħdu kemm issa jkun telefonati jew issa jkun kellha aktar tard, ħalli jkollna ċans illi nrebħu lit-telespettaturi tagħna. Hawnhekk qabel nieħdu it-telefonata qegħdin naraw xena sabiħa tal-Port il-Kbir. Qed ngħid sabiħa għaliex il-Port il-Kbir huwa wieħed mill-isbaħ portijiet f'pajjiżna. Però hawnhekk qegħdin naraw kif anke kif għamel rimarka Alan. Aktar qabel jidher li ġej il-maltemp, ġifieri u tidher il-kesħallu, ġifieri anke l-baħar taf naqra mhux ħażin. Mela, il-mela għandna fuq linja. Dorian, bonġu Dorian. Bonġu. Kif inti? Mhux ħażin. Grazzi, li segwina Dorian, segwina regolari inti jew illum. Iwa kważi kuljum. Kważi kuljum, aħna napprezzaw ħafna. La segwina kważi kuljum Dorian taf illi aħna nagħmlu din il-kompetizzjoni tal-ħelu grazzi għal Candy Rush. U ser ngħidlek naqra tħares naqra lejn it-televiżjoni, aħna naraw naqra x'qalulna ta' qablek. Għandna l-Doris, il-Marija, il-Mirjam, il-Lucy, il-Teresa, il-Katie, lil-Rose, lil-Catherine, Antoinette, Kristina, Michelle u Paula, daw kollha għalhom l-ammonti. Kemm taħseb, ħa nerġgħu nidħlu naqra lura fl-istudio, kemm taħseb? 850. Mela, kemm taħseb illi jiżnu daw? 850 grams. 850 grams qed jgħidli qalu, aħna niċċekkja naqra. 850 grams.
Le. Le, 835 għalunna, Michel Kawki. Il-Fenta Espresso dik Michel, 835. 850 ma għalunniġ, Pite. Xkun jomok, Dorian? Xiberras, Mela, Dorian Xiberras, 850 ser nżommu għalik, tajjeb? Grazzi, il-ġurnata tajba. Il-ġurnata tajba, lilek u auguri mill-qalb. Lilek u l-ezistijak. Nishtiq nirringrazzja lil-Candy Rush, illi jiprovdinna anka dawn il-ħelu, mhux għalina, malikom it-telespettaturi, l-aħħar telefonata lissa qabel immorru għar-riklami għandna lil-Carmen. Bonġu, Carmen. Bonġu. Kif inti? L-għodwa tajba, mhix ħażin. Min fejn qed issegwina, Carmen? Bil-Karkara. Mela viċina, aħna neighbors jiena u inti. Iva viċina, nifraħlek tal-baby ħita. Grazzi, grazzi. Liema naħa toqgħod il-Kalkara, Carmen? Ix-xatt, ix-xatt. Ix-xatt, mela tiġi taħti. Ix-xatt. Tiġi taħti inti, għax jiena noqgħod. Iva taħtek, tara l-gallerija. Tara l-gallerija. Mela noqgħod għat-telġ nagħmel fil-gallerija, Carmen, ma tmurx tarani. Isma, kif inhu t-temp il-Kalkara dal-għodu xi nili li tlaq minn hemmhekk? Temp imsaħħa pikra. Imsaħħa. Inti tara l-baħar nasumi? Iva. Oh, qed iċaffċaf xi naqra? Nara l-baħar. Qed iċaffċaf xi naqra? Insomma, mort il-qoddis leta. Alright, Carmen. Naqra riħem ħafife. Carmen. Kemm taħseb illi jiżnu daw? 550. 550, ħana raw naqra. Għallu 550. Għallu Carmen ta? Għallet inna Catherine. Issa jew iżid jew tnaqqas magħha? 560, mela zitten, 560. 560 gramma. All right, ħanżommu għak. Carmen, xkun jomak, ħalli nikbu fil-graf. Kamilleri, Carmen, Kamilleri. All right, grazzi, Carmen. U l-għodwa tajba u l-fessit tajba. Ciao, grazzi ħafna, ta' grazzi. Il-fessit tajba li l-ek u l-ezistijak. Ciao. Mela, ħamorru għal-riklami. Illum kemm jista' jkun indaħlu aktar telefonati, forsi jkun ċans li ndaħlu aktar telefonati. Mela, ħamorru għal-riklami, wara riklami nkompli ntaqa' ma' aktar mistiedna, ikonna ċans li nitkellmu aktar magħkom it-telespettaturi ta' il-bulux, ħalli jkollkom iċ-ċans li titkellmu magħna, ibqgħu magħna. David Azenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. L-MKAS tixtieq tħabbar kors ġdid. Ċertifikat fl-istampar f'livell 3. Applika issa fil-main campus tal-MKAS ġewwa Raħal ġdid. MKAS, għati kulur lill-futur tiegħek. Kredit bxejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone matul dawn iż-żminijiet ta' festi, jingħata 10 euro fi kredit. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Keep in touch with Red Touch Phone. Termini u kundizzjonijiet japplikati. OSS Orthopedic Sleep System. Ħaffef l-offerta tispiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod raqda tajba? Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi prezzijiet imbattibbli. Saqqu matrimonjali, iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel.
Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Minn prezz ta' 750 euro issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżward Street, il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you, nonno, bye! Arena b'kollaborazzjoni ma' One News, edizzjoni speċjali il-ħamis 29 ta' Deċembru, fit-8:15 ta' filgħaxija. Naraw li ma kienu l-aktar avvenimenti importanti ta' din is-sena. Arena il-lejla fit-8:15 ta' filgħaxija. Grazie tal-li tissegwi Espresso. Buongiorno. Dabgu għalkom xew għazbir. Is-sena tajba. Awguri. Għadkom kif rajtu promozzjoni ta' Arena. Is-soltu l-programm Arena jixxandar nhar ta' erba. Il-lejla fit-8:15 ta' filgħaxija, Wan ser ixxandar edizzjoni speċjali ta' Arena li ser tkun roundup tal-aħbarijiet li ġraw propju matul din is-sena 2016. U allura nħeġġiġkom biex il-lejla fit-8:15 ta' filgħaxija issegwu dan il-programm speċjali. Ħafna staqsew ukoll minħabba il-finali ta' Hazard, ser ikun hemm repetizzjoni nhar is-Sibt wara nofsinhar. U kif qed insemmi l-programmi, nerġa' nfakkarkom li wara nofsinhar kuljum qed ikun hemm Teresa Holidays Bonanza. Ġifieri wara l-aħbarijiet tan-nofsija tistgħu ssegwu xalaqata ta' episodji tat-tieni staġun ta' Teresa. Intant miegħi għandi il-Vatikanista Frank Zammit li jkun magħna kull nhar ta' ħamis. Bonġu Frank, grazzi li tinsab magħna, grazzi tal-impenn tiegħek. U llum kif wedna anke lit-telespettaturi tagħna, ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar l-impenn tal-Papa Franġisku f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Xi jkun qed jiġri biex ma jkunx qed jiġri propju fil-Vatikan. U allura ser inħalli f'idejk biex tgħidilna propju l-funzjonijiet u l-attivitajiet kollha li jkun involut fihom propju il-Papa Franġisku f'dawn iż-żminijiet. Insellem lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwu dan il-programm popolari. Jiena ħanati fuq. Il-funzjonijiet kollha li l-Papa jippresedi bej lejliet il-Miliet sal-festa tal-Epifanija. Is-sitta ta' Jannar, ġieri bej l-24 ta' Diċembru sas-sitta ta' Jannar. L-ewwel funzjoni importanti fil-Vatikan, fil-Bażilika ta' San Pietru, is-seħħ nhar lejliet il-Miliet. Ekku. Ġifieri, ikun hemm quddiesa mmexxija mill-Papa Franġisku u li fiha qabel tibda l-quddiesa ikun tkun kantata il-kalenda. Il-kalenda hija. Il-proklamazzjoni tal-Miliet, it-tħabbira tal-Miliet. Mela li jana ġifilmat tagħha? Iwa tistgħu tagħmluh. Frank, ġifieri ħa nitlob naqra l-direzzjoni, Frank preparanna anke wkoll. Ikantawha bil-Latin u fiha jissemmew l-iktar tapep importanti fl-iskrittura mqazza fit-test l-antik, it-tapep importanti fil-pjan ta' salvazzjoni jibda mill-ħolqien sa twelit ta' Ġesu Kristu l-feddej. Ma nafx x'ħatamluh
biex jisimaw hinni. Mela, nistgħu nisimgħu. Nistgħu nisimgħu naqra, nistgħu nisimgħu naqra minn naħa tad-direzzjoni. Signum federis et pacis. Ma dwar 4 minuti. Amigrazione. Mela, kont tgħid li dan il dan il-kant huwa ta' madwar 4 minuti, ftit iktar minn 4 minuti. Jew dan fil il-Papa jkun qed jaffaċċja lil dal kantur, jiġifieri, mbagħad ikompli dieħel biex jagħmel l-qudiesa. Dak il-kantur mhuwiex saċerdot, ħafna drabi jkunu lajċi, imma taraħ li bes il-kamżu l-abjad parti mill-protokoll. Għal din il-qudiesa importanti ikunu mistednin il-ġerarkija tal-Knisja, kardinali, arċisfqijiet, il-korb diplomatiku, l-ambasċaturi akkreditati tal-pajjiżi lejn is-Santa Sede. U eluf ta' Pellegrini. Dinjetarji u eluf ta' Pellegrini li jkunu bħal dak iż-żmien ikunu qed jikkonverġu fuq il-Vatikan, fil-Vatikan. Jiġifieri din li qegħdin naraw hija l-kalenda. Il-kalenda. Li hija proklamazzjoni ta' twelid ta' Ġesu Kristu. It-tħabbira. Din kienet waqfet ukoll xi żmien. Kienet waqfet wara l-Konċilju Vatikan it-tieni u ġiet restawrata reġa' tiddaħlet fil-liturġija mill-Papa Benedittu 16. Fil-pontifikat ta' Benedittu 16. Mela hawnhekk qegħdin naraw xi filmati, ħa nisimgħu biċċa qasira. Bat inkomplu l-informazzjoni jinaw Frank. Jesus Christus, Eternus Deus, Eternique Patris Filius, mundum volens adventus opissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem de cursis mensibus. In Bethlehem Iude nascitur, ex Maria Virgine, factus. Hemmhekk rajna parti propju minn dak li seħħ lejliet il-miliet fil-lejl qaddis tal-miliet. Jew Malta ssir bil-Malti di jiġifieri m'għamluhiex bil-Latin. Fir-rit ta' filgħaxija fil-funzjoni ta' lejliet il-miliet tinsab fil-missal din jiġifieri l-kappillani. Il-kalenda. Dik kienet sabiħ kun nagħmlu kompetizzjoni. Imma jgħidu la tħabbira, tħabbira tal. Qed lek sabiħ kun nagħmlu. Ta' jgħidu xini kalenda. Trid tfissrilna xini kalenda. Illum tal-kemm jiġu answers. Illum tal-limnija wkoll. Issa mbagħad nhar il-miliet hemm anke bħalma xandarna f'xandira dretta aħna bħala Stazzjon 1 kemm radju kif ukoll televiżjoni għall-ħin ta' nofsinhar, il-Papa Franġisku iwassal il-messaġġ tal-miliet f'dak li huwa msejjaħ Urbi et Orbi. Nerġa' ngħidilkom l-Urbi et Orbi għax il-Papa qabel ma hu Papa huwa l-isqof ta' Ruma. Allura Urbi il-messaġġ u l-barka lejn il-Belt u Orbi lejn id-dinja bħala kap tal-Kris Universali. Dakinhar l-ġimgħa l-oħra nsejt ngħidilkom ħaġa li fl-Urbi et Orbi. Hawnhekk qegħdin naraw filmat mill-Urbi et Orbi ta' din is-sena ta' nhar il-ħadd li għadda. Il-Papa jagħti indulġenza plenarja, ġifieri indulġenza plenarja hija li hekk wieħed tirbaħħa trid tagħmel qrara tajba, trid tisma' l-qudiesa, trid tagħmel ċerti talb, imma hekk bniedem jirbaħ l-indulġenza plenarja. Meta tmur tqer inti id-dnub jinħafer, imma jqbalek it-teba li trid tneħħiha jew f'din id-dinja b'sagrifiċċji jew inkella b'dak li jisseħ il-purgatorju meta wieħed imut. Imma l-indulġenza plenarja tneħħi anke it-teba ta' dnub. Issa fl-Urbi et Orbi il-Papa jagħti din l-indulġenza li mhux għal dawk biss li qegħdin fil-pjazza jisimgħuh, imma għal kull min qiegħed connected miegħu bit-television, bl-internet u bil-mezzi kollha tat-telekomunikazzjoni. Dan isir
lejl għaw fil-ġurnal nar il-miliet u nar l-ewwel tas-sena. Ekku, ġifir nar il-ħadd li ġej jerġa' jkun hemm l-urbi qed orbi wkoll. Hawnhekk qegħdin naraw xi filmati ta' ħafna nies illi kienu hemmhekk preżenti. Jiena darba kont insertajt preżenti għall-urbi qed orbi tal-ewwel tas-sena. Kontem. Naħseb l-ewwel, mhux naħseb, kienet l-ewwel waħda ta' Papa Franġisku. Ġifieri kien fl-2014, l-ewwel tas-sena tal-2014. Iva, ħafna. Niftakar li kont Ruma, kont qomt kmieni biex naqbad it-trejn biex immur apposta il-Vatikan nisma l-urbi qed orbi, vera esperjenza sabiħa. Issa l-għada kulħadd jaf li hija l-festa ta' San Stefnu. Għandna dik il-frażi popolari Maltija mill-Miliet ta' San Stefnu. X'jagħmel il-Papa l-għadda tal-Miliet? Infakru li San Stefnu bħal mamel Ġesu li mallem tiegħu ħafer lil min qatlu. San Stefnu meta ġi mħaġġar, u rridu ngħidu li wara tħaġġira tiegħu kien hemm San Pawl, meta San Pawl kien għadu jaħqar jippersegwi tal-linsara. San Stefnu qabel miet qal lil Ġesu biex lil min qiegħed iħaġru ma joddulux bid-dnub. U jista' jkun li d-demm ta' San Stefnu kien parti mill-konverżjoni ta' San Pawl, aktar il-qoddim. U l-Papa kellu messaġġ, jiġifieri, għal fil-waqt li llum niftakru l-martri tal-lum li qed imutu llum u tal-bieraħ, anka għall-ewlenin insara, stieden lil dawk il-pellegrini li kienu qegħdin fi Pjazza San Pietru sabiex jirpu lil-ħażen bit-tajjeb u sabiex jelbu l-mibeda bl-imħabba. Dan kienet it-tema ta' dan l-Angelus Domine. Il-Papa dakinhar joħroġ f'nofsinhar u ma joħroġ mill-loġġa ċentrali ta' San Pietru, imma joħroġ mit-tieqa tal-uffiċċju privat fil-Palazz Apostoliku. Il-Palazz Apostoliku huwa dak il-binjoli fix-xelluk tal-pjazza, meta inti qed tħares lejn il-Bażilika fix-xelluk. L-aħħar sular, it-tieni tieqa, it-tieni tieqa, tat-tielet sular. Joħroġ minn hemmhekk. Joħroġ minn hemmhekk kull nhar ta' ħadd jagħmel l-Angelus, imma mbagħad hemm ħinijiet oħra li l-Papa wkoll jittawwal fihom. Dak kien nhar it-tnejn li għadda f'jum l-istrina l-Malta l-għada tal-Miliet San Stefnu. Però mbagħad l-erba'. Fir-raba' ġurnata ġifieri l-bieraħ. Fir-raba' ġurnata tal-ottava tal-Miliet. Il-bieraħ il-Papa reġa' kien protagonista f'dik li tissejjaħ l-Udjenza Ġenerali ta' nhar t-erba'. L-Udjenza Ġenerali ta' nhar t-erba' ilha ssir 20 kbar ta' snin. Daqqa ssir f'Pjazza San Pietru u daqqa ssir fis-Sala Pawlu Sitta, l-biraħ. Saret fis-Sala Pawlu Sitta, ġifieri. Din li tal-10 ta' filgħodu, xejn? Ekku. Tkun qisu mill-10 sal 11 ta' filgħodu. L-ewwel il-Papa joħroġ idur man-nies, jitħallat man-nies, mbagħad jitla' u jagħti l-messaġġ tiegħu. Il-messaġġ prinċipali tal-udjenza kien it-tama Kristjana. Iwa, tkellem ħafna fuq it-tama ta' Abram. Semma l-Patriarka Abram. Issa, nhar is-Sibt l-aħħar jum tas-sena, lejlit l-ewwel tas-sena ġdida, il-Papa Franġisku jitlob it-tedew, mhux hekk? Ekku, jerġa' jmur lura fil-Bażilika ta' San Pietru u jitlob it-tedewm. It-tedewm li nsara iħobbu jitolbuh f'okkażjonijiet solenni, jiġifieri bħal l-aħħar tas-sena. Nirringrazzjaw l-Alla tas-sena li nkunu għadna kif jexna. Issa mbagħad kif tintemm il-funzjoni. Hemm xi ħaġa sabiħa li jiena l-Maltin. Eżatt, hawnhekk id-direzzjoni baqgħu joruna propju xi filmati u anke djar il-presepju Malti li bħalissa jinsab fi-Pjazza San Pietru l-Vatikan. Kif tintemm il-funzjoni liturġika? Nhar is-Sibt il-Papa wara li jitlob it-tedewm jimxi direttament mill-Bażilika ta' San Pietru lejn il-presepju Malti, dis-sena Malti, u jidħol saġol grotta tiegħu u jagħmel momenti jista' jkun minuti ta' talb fis-skiet. Jifri ħalli naraw diħel fil-presepju. Jien nixtieq nistieden lill-entitajiet kompetenti. Fiex kien ikun dan? Di tkun filgħaxija lejn is-seba' naħseb, lejn bejn is-sitta u s-seba'. Lejn
Nappella l-autoritajiet kompetenti fuq dan is-suġġett li jippruvaw vera din issir fuq ir-Rai, issir fuq is-CTV tagħhom aw l-istazzjon tal-Vatikan. Imma hemm Prasepju Malti m'għandniex naraw fuq l-istazzjoni tat-televiżjoni Maltin din il-ħaġa ta' din l-attività ta' kull ma hija 10 minuti. Din hija storika dil-ħaġa għalina l-Maltin, unika u irrepetibbli. Ġifieri ma nafx meta jinħarġa' jkun hemm Prasepju Malti fi Pjazza San Pietru bil-Papa jitlob fih. Għal diversi minuti. Qabel nikkonkludu, fl-ewwel tas-sena mbagħad fis-solennità tal-Madonna Omalla, il-Papa Franġisku jiċċelebra qudies fi Pjazza San Pietru. U jitlob u jitlob u jitlob għall-paċi, għall-paċi dinjija. Għax huwa jum id-dinji tal-paċi. Hija solennità dik li nsejħula it-Teotokos. Omalla. U wara din iċ-ċelebrazzjoni jagħti jerġa' l-Urbi et Orbi. Jerġa' l-Urbi et Orbi u mbagħad jerġa' jkun hemm l-udjenza l-erba'. L-erba' ta' Jannar. U mbagħad il-Papa jagħlaq iċ-ċerimonji u l-funzjonijiet tal-miliet. Fl-Epifanija. Fl-Epifanija li hija s-solennità ta' meta Ġesù immanifesta ruħu ma' tliet tlaq immaġi. Dik tkun il-ġimgħa 6 ta' Jannar u sejħ. 6 ta' Jannar. Dakinhar filgħodu l-klitta li għan jsejħu l-befana. Il-befana, ekkuwa. Dakinhar filgħodu il-Papa Franġisku jiċċelebra qudiesa fi Pjazza San Pietru. Fil-Bażilika ta' San Pietru. Hekk jisna dorna lejn dak kollu li jkun għaddej propju fil-Vatikan f'dawn il-jiem jiem sbieħ, jiem impenjattivi wkoll hawnhekk għal darba oħra qabel nikkonkludi naraw ix-xena sabiħa tal-Presepju Malti, nappella lil dawk kollha li ser ikunu Ruma f'dawn il-jiem għaliex naf li ħafna jmorru Ruma propju għal lejliet l-ewwel tas-sena. Nappellalhom biex propju jżuru l-Pjazza ta' San Pietru l-Vatikan u jsegwu dan il-presepju. Esperjenza personali tiegħi kont inħobb kemm domt hemmhekk, nara n-nies jieħdu r-ritratti ta' dan il-Presepju u nistaqsihom dan il-Presepju min għamlu jgħidu li Malta. Strina. Proset. Grazzi Frank li kont magħna għal din l-informazzjoni utili li jiena nitallew ħafna u naf li ħafna espressini segwu wkoll b'attenzjoni biex anke nkunu nafu x'inhu jiġri anke f'dawn il-jiem fil-Vatikan. Grazzi Frank u minn qalbi nawguralek is-sena t-tajba. Lilek ukoll u l-espressini kollha. U l-eżist tiegħek ukoll. Grazzi ħafna. Mela ħa mmorru għal messaġġ promozzjonali ser naraw propju dan il-messaġġ promozzjonali tal-Lowaker, il-wafer popolari magħkom l-espressini tagħna. Il-Lowaker hija ditta popolari ħafna mal-poplu Malti u għawġi. Fil-fatt, il-Lowaker ila f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 40 sena. Fil-waqt li l-aktar popolari huma dawn li qegħdin taraw il-wafers, illum il-Lowaker għandhom ukoll ċikkulata bnina magħmula minn ingredjenti naturali bħal huma il-kakaw u l-ħalib li jagħtu toma tant tajba liċ-ċikkulata tal-Lowaker. Apparti minn hekk, fiċ-ċikkulata wkoll issibu il-wafer tqarmeċ li tant il-Lowaker magħrufin għaliha. Ħanibda nispjegalkom ukoll dawn il-prodotti. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut. Iċ-ċikkulata tal-hazelnut din li qegħdin naraw hawnhekk, iċ-ċikkulata tal-hazelnut fiha kemm il-krema tal-hazelnut kif ukoll biċċiet tal-hazelnut. Ħdejha hemm ukoll il-krem kakao. Propju bil-krema taċ-ċikkulata. Ħdejha għandna il-Lowaker il-milk b'toma bnina tal-ħalib. Iċ-ċikkulata dark hija sewda li jkollha aktar il-kakaw fiha li jagħmilha aktar tajba għall-qalb. U iċ-ċikkulata white il-bajda għal min jippreferi aktar toma ta' ħalib milli ta' kakaw. Illum hawn daqs ġdid ta' ċikkulata tal-Lowaker. Dawn li qegħdin taraw fil-fatt din iċ-ċikkulata hija l-kwadra li fiha 55 gramma. Għalhekk meta jkollok appetit dik ix-xi ħaġa tajba, ħu biċċa Lowaker għax il-prodotti Lowaker magħmulin biss minn ingredjenti naturali
u mhux miżjudin b'ingredjenti li jagħmlu ħażin għas-saħħa tagħna. Il-prodotti Low Acre żommu f'moħħhom li huma magħmulin fil-fabrika tagħhom fil-muntanji tad-Dolomiti, fejn l-arja hija xotta u nadifa għalhekk il-prodotti tal-Low Acre iżommu l-freskezza naturali. Jiena illum nissuġġerilkom illi max-xirja tagħkom u jekk tixtiequ dik ix-xi ħaġa tajba dejjem tagħżlu Low Acre. Nitħlu lura fl-studio stana dejjem f'xandira diretta, grazzi lilkom kollha li tkunu din issegwu Espresso. Qed jgħiduli li fuq il-paġna tagħna ta' Facebook diħlina mmont kbir ta' messaġġi, ma nafx jekk nistgħux nidħlu naqra fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u nirringrazzja lil kull min isibħin li l-ewwelnet isegwu dan il-programm fost il-faċendi u nkella affarijiet oħra illi jkollkom għaddejjin. Però napprezza aktar il dawk illi apparti li jkunu qegħdin insegwu dan il-programm jkunu qegħdin jiktbulna wkoll xi kumment u hemmhekk kif nistgħu naraw proprju dalgħodu diħlina mmont kbir ta' messaġġi mingħand ħafna u ħafna espressini illi jkunu qegħdin isegwu il-programm tagħna f'xandira diretta kif il-ħin huwa l-10 u nofs u 5 minuti. U miegħi għandi żewġ mistiedna fl-istudio u koll. Maria Blanco mill-Malta Philharmonic Orchestra flimkien ma' soprano Nicola Said. Bonġu. Grazzi, grazzi li tinsabu magħna. Kif kien il-miliet għalikom? Għax l-aħħar nitqajna qabel il-miliet aħna, Maria. Vera, kont kuntent li stajt inqatta' naqra miliethekk relax mal-familja u l-bib. Kif stajt dih, Nicola? Mal-familja. Mal-familja. L-ewwel tas-sena? Ġi tanti ħafna, speċjalment lejliet l-ewwel tas-sena. Ekku, fil-fatt aħna ser inkunu qegħdin nitkellmu, ser niffukaw fuq il-President's New Year's Concert, il-kunċert tal-President tal-ewwel tas-sena. Li ser isir lejliet. Ekku, fil-fatt wejn dan huwa kunċett li s-soltu jisir fl-ewwel tas-sena, l-ewwel jumejn tas-sena. Però dis-sena għandna kunċett ġdid. Xtaqna nagħmlu dal-kunċert f'lejliet l-ewwel tas-sena biex nikkoraġixxu lin-nies jiġu jiċċelebraw magħna b'naqra mużika klassika qabel mbagħad ma jkomplu biċ-ċelebrazzjonijiet tagħhom li jkun hemm kemm il-festivitajiet li hemm il-Belt Valletta u jew anke xi funzjonijiet privati. Idea tajba ta' xi jisak tibda naqra qabel. Eżattament, jidħlu l-Belt qabel jisibu parking, dik l-idea jkun naqra kmieni. Il-kunċert jibda fit-8 u nofs u ħankunu l-istess għad-9 u nofs biex verament jikun għal-baqa dok l-aħħar. Jibdak li jkun jista' jiġi dar il-Mediterran, mhux hekk se. Eżatt, il-kunċert. Jista' jiġi dar il-Mediterran għall-konferenzi. Tajjeb, u mbagħad jispiċċa xi 9 u nofs. Fit-9 u nofs inkunu lesti u jistgħu jkomplu biċ-ċelebrazzjonijiet. Nixtieq inħeġġeġ li nies anzi anke jaslu forsi ftit qabel it-8 u nofs għax għandna l-welcome drinks, complimentary drinks biex nitlu naqra fl-atmosfera festiva ta' lejliet l-ewwel tas-sena u jkun hemm dak il-pre-concert atmosphere sabiħa għax hekk. Ser dan il-kunċert ser ikun qed jilqa' lilek ukoll, Nicola. Bħala soprano, Nicola Said, li ser tkun missiedna solista. Qegħdin naqra dwarek ukoll, Nicola. Jiena għajli nistudja barra 10 snin, l-ewwel kont l-Edinburgh mbagħad l-Amerika u mbagħad Londra. Issa ġejt lura Malta u qed Tinvolvi ruħek? Eżatt, qed ninvolvi ruħi ħafna għal Malta u naħdem mal-orkestra qed nieħu gost l-ewwel kunċert tiegħi mal-orkestra. Diġà smajt lill-Maestro Sigmund Mifsud wieħed mill-programmi fuq ir-radju. U kellu kliem ta' eħe ma ġew tanti, iva, ma ġew tanti. Għax qed ngħid fejn kont qed nisimgħu sakemm qed nitkellem miegħek, hawnhekk qegħdin naraw xi ritratti wkoll ta' Nicola. U kellu kliem ta' tifħir. Għal Nicola. Assolutament, Nicola. Qed tfakkarni Marija, ma ġew tanti fil-breakfast show ta' wan, kont fil-karozza. Il-bira, il-bira. U kellu kliem ta' tifħir għalik, Nicola. Sappurtjawni ħafna, edin vera. Qed nieħu gost. Għajmi ovvjament għandi l-auditions, għandi l-kunċerti barra minn Malta wkoll, għandi x-xogħol. Ġifieri ġejja u sejra. Maltin oħra di, Maltin oħra, Peter li qed tagħmel suċċess barra minn studna anke f'din. Sabu xutjati ħafna fil-qasam mużikali u anke tal-kan, speċjalment Nicola hija waħda
l-isbaħ u l-aħjar ambaxxatriċi li għandna Malta għall-mużika klassika. Apparti Nikola, ser ikollna konduttur Grieg. Eżattament, eżatt, il-konduttur, direttur mużikali huwa Dionysios Gramenos. Dionysios diġà ġie Malta f'Ottubru kellu kunċert ġewwa Teatru Manuel intlaqa' tajjeb ħafna. Għandu wkoll il-buż-buż nanna tiegħu Maltija, fil-fatt ikun qegħdin nitkellmu il-buż-buż nanna tiegħu Maltija iva. Però huwa Grieg, huwa Grieg ġie Malta f'Ottubru kif kont ngħid reġa' hemm huwa. Dionysios iltqajt miegħu jiena jumejn ilu, huwa persuna simpatiku ħafna għandu karizma kbira, jħobb ħafna l-mużika u flimkien u Nikola flimkien għamlu programm tas-sew sabiħu mżewwa għal dan il-kunċert tal-ewwel tas-sena. Għandna xi performance tiegħek minn hawn u ftit tal-ħin ieħor inkun nistgħu narawha wkoll waqt li nkun qegħdin nitkellmu. Qed tinna li din hija l-ewwel esperjenza tiegħek mal-Malta fil-Harmonic Orchestra. Waħdi, bħala the main guest. Okay, all right. Kantat anke ma' Joseph Kalleja. Eżatt, kont naqra ftit informazzjoni li batunna anke mill-Malta fil-Harmonic Orchestra dwar. Kif qed tħares lejha din l-esperjenza ta' nhar is-Sibt li ġejja x'il-kunċert issa nhar is-Sibt? Jiena li hija speċjali ħafna. Għax għatma kelli, najt ġifri bl-onestament, għatma kelli New Year's Eve li konta ċitata da' seka li għax. Jow dejjem jew ma stajċ noħroċ għax kelli xi kunċert jew it-3 January, 4 January. Tħossi bil-voti. Eżatt, ma tantx tista' tmur toqgħod tixrob u late nights u hekk. Allura l-ewwel darba li on New Year's Eve nista' niċċelebra proprjament. Ma tiċċelebra bil-kbir. Ċisti wkoll, ma l-orkestra, ma n-nies mal-familja, ma kulħadd li nħobb. Hawnhekk qegħdin naraw xi filmati tiegħek jekk forsi tista' tgħidilna dwar dan il-filmat, Nikola. Iva da' kien il-kunċert ta' Cliff Summit Stevens tenur Malti li qed jagħmel suċċess barra minn Malta. Kien sar fis-sajf u xejn. Settembru. Għax niftakar kien ġif espresso tas-sajf jitkellem dwaru Cliff. U kien il-Teatru Rjal. Ekkuwa. Ħan nisimgħu, ħan naraw biċċa minnu. Serja ħafna il-repertwar li għandna għal-ovvjament il-kunċert ta' New Year's Eve u iktar light fan. Jiena dejjem ikolli kurjożità, Nikola, semmejna l-Cliff u Cliff kien magħna fil-programm tas-sajf u konna tkellimna anke dwar l-esperjenzi tiegħu anke barra minn ġdudna. Li tkanta barra minn ġdudna f'teatri kbar ukoll, bla dubita xejn hija esperjenza. Però meta tkanta home, tkanta f'pajjiżek. Għall-udjenza tiegħek. Kif tkun l-emozzjoni, kif tħossok? Ikun hemm naħseb responsabilità differenti. Ikollok. Għaliex? Għax dejjem tħossok ikollok responsabilità meta għandek kunċert. I mean, in-nies iħallsu għat-tickets, so you have to give a good show. Imma jiena nħoss li on one hand ikun hemm iktar support għax jafuk in-nies iridu gvera tmur tajjeb. Għax Maltija. Iva, għax Maltija u mhux I mean ma jismawni ġifieri kienu ilhom ftit riċentament ġifieri ma kienu ilhom ftit ma jismawni u mal-orkestra ġifieri kienu ilhom. Insomma, u nħoss li iktar hemm imbagħad ċertu mhux kritisizzam kif tajt. L-expectation hija għolja, għax verament qed jistennu xi ħaġa huma kburin bik, jafuk tikber. You don't want to disappoint, verament dik hija feeling. Kif kemm huwa importanti Marija bħala Malta fl-Harmonic Orchestra li nissapportjaw. Li tissapportjaw dawn it-talenti, dawn iż-żgħażagħ Maltin, ġifieri kemm huwa importanti. Probably naħseb huwa l-għan prinċipali.
tana pal-Orkestra Nazzjonali illi nagħmlu da. Kemm biex nissapportjaw il-mużiċisti Maltin illi għandhom bżonn pjattaforma ta' fej jidru jinstemgħu jikomplu jiżviluppaw it-talent tagħhom, però wkoll biex nippreżentaw it-talent Malti li l-pubbliku Malti u l-udjenza Maltija taraf x'talent għandna tisma' u tħuk qosha titgħaxxa. Jiena nibqa' ngħidu naħseb ġiliet tielek hemm u anke meta kien hawn Sigment li dan l-aħħar isa l-orkestra saret iktar viċin in-nies. Anka permezz ta' diversi kunċerti li qegħdin tagħmlu, li jisa' m'għadix qed tolqot ċertu udjenzi li forsi ma kinux imdorrijin imorri kunċerti ta' orkestra. U dik hija waħda mill-liġi. Jiġifieri naħseb dawn l-aħħar xhur u snin. L-orkestra saret ħafna iktar viċin il-poplu Malti. Saret iktar tal-poplu. U allura artisti bħal Nikola. Jagħti prova ħafna biex jirissaq lil l-orkestra lej il-poplu Malti. U nixtieq ngħid li dal speċjalment il-ġimgħa kellna żewġ kunċerti li verament huma kważi rigal lill-poplu Malti. Kellna l-kunċert jumejn ilu, l-Christmas concert at Kastil, fejn hemm kont qed nisimgħu l-orkestra taż-żgħażagħ. Kien taħt il-patroċinju tal-Prim Ministru, kien ukoll repertorju sabiħ, ferriħi, bbażat fuq il-Christmas songs u anka Christmas music, mhux is-songs biss popolari, kien hemm kor ta' tfal u hekk u kien hemm attendenza sabiħa mens kien kunċert b'xej. Dal-kunċert tal-ewwel tas-sena huwa qiegħed immudellat fuq il-kunċert famuż ta' Vienna, il-New Year's Concert, ġifier ħa nisimgħu il-waltzes ta' Strauss u mużika li n-nies ħa jarfu u jieħdu gost jisimgħu. Hemm anke ħafna songs anke minn musicals biex li jkun tassew iħossu il-mużika. Nika, kien kontent naqra li inti l-ambaxxatriċi tal-Malta Airport Foundation. U xek, xiex jitfisser din? Issa sentejn. Jina ġifiri, huma qed jinvestu ħafna fil-karriera tiegħek? F'Malta ġifiri, heritage and the tourism. Ok, naqbel miegħek. Jiena fil-kultura wkoll, għax everything is linked. U jina I represent the work that they do. Jena nixtieq nawguralkom għal dan il-kunċert, nerġgħu nfakru naqra l-ħin. Eżattament, mela dan huwa kunċert lejliet l-ewwel tas-sena. Il-kunċert jibda fi 8:30 ta' filgħaxija. Nixtieq anke nfakrawek lill-udjenzi li dan huwa kunċert illi hawnhekk fuq il-website jistgħu jsibu l-informazzjoni x hekk Marija. Eżattament, huwa fi 8:30 ġewwa l-Mediterranean Conference Center, baqa' ftit biljetti jistgħu jinqataw minn fuq mcc.com.mt u hawnhekk nixtieq nagħmel appell lill-pubbliku nfakkarhom ukoll li t-tħul minn dal-kunċert se jmur kollu għal Malta Community Chest Fund. Proċ, ċaġa sabiħa. Auguri Marija, auguri Nikola għal dan il-konċert u jalla tqatta ta' d-dilej li t-għol ta' s-sena jissa wieħed mill-isbaħ. Wieħed mill-isbaħ illi ser ikollok u jina minn qalbi nawgura lilkom, lill-eżistakom, lill-staff it-tmexxija kura tal-Malta Philharmonic Orchestra, is-sena t-tajba. Jalla, is-sena 2016 tkun aħjar u aktar ta' suċċessi mill-2016. Sal-2016 diġà kienet sena tajba l-orkestra. Però nixtieq li l-2017 tkun aktar. Awguri. Grazzi ħafna sal-li kontu magħna propju dal-għodu waqt il-programm tagħna Espresso. Aħna ser immorru għal ftit riklami u x'hekk Peter. Ħammorru għal riklami wara ser niftħu l-linji tagħna għal kompetizzjoni. Ser ikun fadlilna ftit ħin biex nagħmlu l-kompetizzjoni magħkom l-espressini tagħna. Għalhekk importanti li ssegwu dawn ir-riklami, però importanti wkoll li tibdew iċċemplu fuq 212-7915 jien kellha 212-7916. Kif appellajt aktar qabel importanti li nagħtu ċans lil dawk li forsi għadhom ma qabdux magħna f'din l-iskeda. Riklami. Celebrate this festive season with style and flair at NAR Resto Bar. From small intimate gatherings to large celebrations, sitting or standing events, customized menus, ample choice of entertainment and parking facilities. Let's celebrate this festive season together. Info at narmalta.com or 2137-3412. NAR Resto Bar, Baluda Bay, St. Julian's. Sicily. Yours to discover at only €39 return, charges included. Glide over the seas, glide over the seas,
two fairies. Go for it. Il-gżilella fastidjosa huwa batterju li manifesta ruħu fuq it-truf tal-weraq li jwassal biex is-siġar jibdew jidbielu u jinxfu sakemm imutu. Siġar taż-żebbuġ, dwieli, siġar taċ-ċitru, frott irqiq, huma fost il-ħafna pjanti li jiġu effettuati minn dan il-batterju. Jiġi trasmess permezz ta' insetti u jista' jidħol Malta b'ġar ta' xtieli li jistgħu jkunu infettati minn nar ma' tinduna. Nibżaw għal pjanti tagħna. Liprinol, soluzzjoni għall-artrite u ġieħ fil-ġogi għażma jew inflammazzjoni. Liprinol, effettiv 150 darba aktar miż-żejt tal-ħuta. Liprinol, tajjeb anke għad-diabetiċi. Liprinol, issibu minant ispiżjar ewlenin f'Malta u f'Għawdex. Arwal, prodotti professjonali tax-xar. Arwal, l-aħjar għażla għażbuħija, kura u trattamenti tax-xar tiegħek. Issib prodotti b'ingredjenti naturali li joffru kura u soluzzjoni għal problemi bħal xar ħafif, xott, xar bilbrija jew żejtni. Trattament innovattiv bħal Arwal Filler li jżaħħaħ xar ħafif u fin. Dawn il-prodotti issibhom f'salons professjonali. Għal aktar informazzjoni fuq il-prodotti Arwal u offerti promozzjonali ċempel 21-245-135. Nintaqgħu magħna l-aħħar programm ta' din is-sena. Ħanerġu' nagħmlu sitt riċetti oħra bejn it-naħbieb. Jiena ħanagħmel ġbejna mimlija flimkien ma' risotto bil-frott u għandi l-ħaruf bil-krassa nanieħ u int. Jien ħamura l-papra tani. Ejja għandi saj ħanimlihom bl-kapuljat u s-sidra mbagħad ħanagħmilha plasil. Imma mbagħad għandi bl-istess ingredjent platta ġin bnin, gluten free, eh? U mill-papra sejrina l-ħelu għandi il-mini cakes tal-qastan u ċokkolata bil-fresh raspberries u għandi dal-cake għal-matte cinnamon bun cake bil-frott nixef il-lows u ħafna ħbiet dan kollu għalikom illum. Ekku, arawna. Ciao. Nidħlu lura f'xandira diretta l-aħħar ftit ħin tal-programm tagħna Espresso għallum il-ħamis 29 mix-xahar ta' Diċembru. Grazzi illi qegħdin issegwu il-programm tagħna Espresso anke f'dawn iż-żminijiet illi ħafna minkom ikunu għaddejjin biż-żminijiet ta' vaganzi. Napprezza illi anke tixelu s-setta t-televiżjoni tagħkom u tażlu wan u tażlu Espresso. Għandna l-ewwel telefonata, Peter. Marija, bonġu Marija. Hello, Halloween. Kif inti, Marija? Mhux ħażin, grazzi. Dak la, għal-ewwel darba li. Qabel xejn nawguralek sena lilek u l-staff kollu ta' Espresso. Grazzi. Kollu li tixtieq qalbkom. Grazzi, napprezza ħafna ta' tant ieħor lilek u lill-eżis tiegħek. Jalla s-sena 2017 tkun sena ħafna ħjar minn dik illi kellek, anke jekk din is-sena kienet tajba. Tajjeb. Mela, Marija, l-ewwel darba li qed issegwina jew issegwina rek. Mhux insegwikom, l-ewwel darba li tempilt so. Prosi. Prosi. Diffiċli hux? Iva. Jgħiduli. Il-programm isegwu. Il-programm isegwu, aħna napprezzaw illi segwu il-programm ta' Nespresso ta'. Isma' ninaqra jekk issegwina b'mod regolari ħanurik naqra dan ir-ritratt. Tajjeb, ejja forsi taqtaħħa dal-għodu. Tina ritratt sur direttur. Marija. Għalli. Fej taħseb il-li ju da' ritratt? Mux jimkien ġo l-Asja u? Ekkuwa, edna li mux fl-Europa, edna li fl-Asja. Bil-Guadalupe? Fejn? Guadalupe, il-bertala ġo l-Asja. Guadalupe? Bel, ċi sema Guadalupe? Senna naqra. Senna naqra ħanamlu. Namlu naqra tfittxija. Tajjeb? Guada... Lupe. Tuna naqra ċans, Peter. Ħana raw fejn jeda. Guada Lupe. Ippermettu li ħansibu naqra? Ok.
Għax tajtna naqra, aqleb naqra unek. Għax istampa ta' dik il-naħar. Għax bini li jiġbar il-danek. Għax tajtna naqra kedda dal-ħodu, Marija. Kif? Inti Guadalupe minn fej ġibta? Għal darba smajt bjedi, ne bħedu laċċaħħaġa xie bini minn taħħa. Eh. U provajt nxepħu ma di l-istampa. Tini naqra unek, Viktor. Għax jiena Guadalupe qed jimmarkali. Tista' ssib naqra hawnhekk? Skużawni ħataraw xi naqra tiżliġ biswaba, ta' aħna ħin kollu ntellgħu nniżlu. Jiena Guadalupe qed jimmarkali li qiegħed lejn l-Amerika. Tajjeb? Mela, jekk mela żon ħana minn naqrek, tajjeb? Mela jekk nagħmel hekk. Iftaħ naqra, mela din hija l-Amerika. Amerika. Tajjeb, irsaq li naqra Peter. Mela din hija l-Amerika. Tajjeb? Jekk niftħu naqra. Tajjeb? Qegħdin naraw il Guadalupe tiġi lejn il-Virgin Islands, lejn il-Puerto Rico. Lejn il-Puerto Rico, hemmhekk qegħdin naraw xi ritratti. Ara, x'imkien l-għaw tiġi? Puerto Rico. Qed tara Guadalupe? Jiġifieri Marija. Ħu naqra paċenzja ma batna n-naħa l-oħra tad-dinja. Eh, m'għandax taqsam xejn. Ta', grazzi għax għandna oħra telefonata. Eh? Hello? Le ġalassja qiegħda. X'inhija? Ġalassja. Dan ir-ritratt li orejnik flas inti qed li Guadalupe, in-naħa l-oħra tad-dinja. Imma jiena minn għalija li Guadalupe qiegħda ġolassja ta'. Għandek żball ħabiba tiegħi. Grazzi. Grazzi. L-ewwel li kellimtkom fit. Tanti ħor aħna, grazzi. Mela, għandna telefonat oħra x'hekk Peter. Għandna lil Mary. Aw, hello. Bonġu Mary, kif inti? Hello. Bonġu qed hello. Mela Mary, isma'na minn fuq it-telefon, ħi, ħalli nkunu nistgħu nikkomunikaw aħjar, tajjeb forsi minn aħħa tad-direzzjoni jispjegawla wkoll. Mela, naf li ilha naqra fuq il-linja Mary ma mhux torti. Mary qed tismana? Mary? Qed tismani? Qed nisamak. All right. Skużani ħallejtek naqra fuq il-linja ma ta' qablek tatna naqra kedda biex naraw fejn hu l-post. Mela, fejn taħseb li huwa dan ir-ritratt, Mary, li qed joruk id-direzzjoni? Jiena mhux għall-ritratt ċempil. Eh. Għal dawk il-ħelu. Tal-ħelu? Eħe. Mela, nistgħu nagħmlu la tal-ħelu, Peter, malaj. All right, ħalamlu la tal-ħelu. All right, mela. Ma nafx partizi. All right, kem taħseb li jiznu l-ħelu? Għanna ħames boros. 570. Ħana raw naqra l-grafika, ġallu kajtina naqra l-grafika. 570. Mary, xkun jomok? Ajdli. Xkun jomok? Seguna. Mary Seguna, 570 gramma. Għan nizlu jilek, ħallinna n-numru ta' telefon, ħalli jekk għada itkun l-iktar persona li ġejt viċin, nċemplu l-ek tajjeb. Ok. Grazzi ħafna. Okay. Grazzi. Ciao. Mela, jidel li dal-imbirek li trat, Peter. Għadna l-bot. Illum ħabbat niktar, għax illum mor niktar il-bot, il-ġappun il-bot. Guadalupe. Il-bot vera, Peter qed jgħidlek għal ħares kellek tħallas on flights Guadalupe, dibri morna n-naħa l-oħra tad-dinja. Mela, ħbieb wasalna fit-tmiem tal-programm tagħna illum. Jiena nixtieq nirringrazzja lil mistiedna illi kienu parti mill-programm tagħna Espresso għallum il-ħamis 29 mix-xahar ta' Diċembru hawn nisfel hawnhekk. Edin taraw il-nis kollha li jkunu ħadmu fuq dan il-programm. Daw ma nadduhom xek għal gostu l-pjaċiri, ma dawk huma n-nies li jkunu ħadmu fuq il-programm. Jien nieħu pjaċir insemmihom għaliex bis-saħħa tagħhom aħna naslu fid-djar tagħkom. Grazzi lil Viktor, grazzi lil Simon, grazzi lil Gerrit. Grazzi lil Peter Paul Gawċi li kienet jikkordina il-programm tagħna minn hawnhekk. Nirringrazzja wkoll il Redent li kien fuq is-sound dal-għodu, Gianluca Falzoni il-produzzjoni u direzzjoni ta' Luisa Ġus, trasmissjoni ta' Rodrik Portelli. Tinsawx il-lejla edizzjoni speċjali ta' Arena fit 8:15 filgħaxija, roundup tal-aħbarijiet kollha li ġraw propju fis-sena 2016 u jekk il-bambin irid għada nerġgħu niġu hawnhekk fid-9:30 fil-għodu
Ada Agnes se tagħmel sezzjoni tagħha fejn se tintervista l-mistier taf minn huwa Ada Peter. Taf minn huwa Ada Peter. Jekk iżhom kemm tul li jiġi? Father Colin! Ada ġej Father Colin u Agnes se tipprepara intervista l miegħu. Ħbieb il-ġurnata tajba, niltaqgħu għadha fid-disa' u nofs. Ciao! Varjetà ta' ikel għal kull tip ta' parti mand Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, zur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 212-482-0802. Itfal taħt 10 snin jihdu rigal. Anis u l-millions fil-pajis tal-meraviglia fil-teatru tal-università. La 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 la! Narako!